Il-Gvern qed jagħmel ħsara lill-ekonomija. Hekk iddikjara l-Kap Nazzjonalista Adrian Delija f'ġimgħa fejn pajjiżna rreġistra surplus ieħor ta' 251 miljun euro. It-tielet surplus konseguttiv u t-tieni l-akbar surplus fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Jiena ħafna drabi ngħid li l-Gvern ma jibnix l-ekonomija. Dan il-Gvern effettivament jagħmel ħsara. Adrian Delija qal dan meta kien qed jindirizza attività politika fil-Gażin Nazzjonalista ta' Taġbiex, waħda mit-23 lokalità li l-Partit Nazzjonalista rid iċaħħad id-dritt tal-vot li residenti ta' din il-lokalità. F'Taġbiex, Adrian Delija rid iċaħħad id-dritt tal-vot fuq livell lokali, billi għall-Kunsill Lokali żewġ persuni biss jikkontestaw l-elezzjoni tal-Kunsill f'isem il-Partit Nazzjonalista. Bl-elezzjoni ser issir minħabba li l-Partit Laburista għandu 4 kandidati ħerġin fuq din il-lokalità. Iżda f'mument fejn il-Partit Laburista espona kif il-Partit Nazzjonalista rid jilgħab bid-demokrazija war li fatta lokalitajiet issottometta kandidati daqs jew anqas minn kemm għandu bħalissa bit-tama li ma ssirx elezzjoni, Delija qal li l-Partit Nazzjonalista m'għandux bżonn elezzjonijiet fuq id-demokrazija. Jiġi jgħid il-Partit Nazzjonalista u jipprova jallimna dwar id-demokrazija. Aħna pratikament għandna l-fuq minn 100 kandidat. F'istqarrija l-Partit Laburista qal li meta tkellem f'Taġbiex, il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija nesa jgħid biss li kieku kien għalih ir-residenti ta' din il-lokalità fil-25 ta' Mejju ma jivvutawx. Il-Partit Laburista qal li meta lanqas dan ir-rispett bażiku mandu lejn ir-residenti ta' din il-lokalità mhux ta' bxejn ibbaża diskorsu fuq argumenti bla doċċ u mingħajr ħsieb. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.